Aktar mistiedna waqdin il-maratona u issadu kemmina għatmana Jay Enville flimkien ma' tifla tiegħu Jade naturalment se jkantaw, naħalli fidej ġew jistaqsihom se jkantaw u nirringrazzawhom tal-li kienu parti wkoll minn din il-maratona. Nirringrazzakom tal-li qegħdin hawnhekk magħna. Grazzi, grazzi. Jinżel minn fuq. Ejja, ta' naħseb li tinżel ftit. L-ewwel qed nifilkom għall-kanzunetta li kellkom f'Mużika. Grazzi ħafna. Verament kanzunetta tajba. Tajdux kantaw. Iva, l-lum, l-edinaw, ma jtazwer namlu, għanna okkazjoni nkunu fl-imkien. U kienet id-dedikata Id-dedikata kolla kemmi. Lil-binti. Lil-binti, ovvjament il-songi meta l-missir jgħat il-bintu isu għazwiċ. Għattifem? U dika għadna narrat Ekku. Malla xinu. narrat it-twilet. Eżatt. U nishtiq nħu l-opportunità illi l-lum anke dawk li qed iseguna jagħtu donazzjoni tagħhom għax min jaf kemm hemm missirijiet li xtieq jagħmlu dan, ovvjament minħabba x'inhu qasijiet ma jistgħux jagħmlu dan, ovvjament permezz ta' l-iżventura biex ngħidu hekk ta' ħajjithom xejn. Rasa tal-messaġġ. Mela Jay Enville flimkien ma' Jade nħalluhom naturalment tal-performance tagħhom u nirringrazzawhom il-ġdid li qegħdin magħna u se jkunu wkoll parti minn din il-maratona. Kanzunetta mill-isbaħ ver, kanzunetta mill-isbaħ. Grazzi. Dak li xtaqt mhuwiex fil-bord. Triqti nibda ma dak li nħobb.